Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Prim Ministru Robert Abela ferma li fil-waqt li Malta tibqa' żomm quddiem għajnejha l-obbligi kostituzzjonali tagħha, il-pajjiż kien ċar ħafna fit-twemmin tiegħu li n-newtralità ma tfissirx li wieħed idawwar wiċċu naħa l-oħra quddiem il-verità kera u traġika li qed isseħħ quddiem għajnejna. F'artiklu ta' opinjoni li kiteb għal Portal Law Malta, il-Prim Ministru spjega li fid-dawl ta' dan, flimkien mal-Istati membri l-oħrajn tal-Unjoni Ewropea u mal-pajjiżi l-oħrajn sħaba madwar id-dinja, tul din is-sena minn mindu Russja invadiet l-Ukrajna, Malta b'mod konsistenti appoġġjat it-taqbida erojka tal-poplu Ukren. Il-Prim Ministru kiteb li minn barra li Malta tappoġġja lill-Ukrajna quddiem l-aggressjoni mhux provokata li qed issofri, tappoġġja wkoll fl-isforzi tagħha favur paċi ġusta u sostenibbli li tkun mirfuda mill-ordni internazzjonali bbażata fuq id-dritt. Huwa sostna li din hija kwistjoni ta' responsabbiltà u fl-aħħar mill-aħħar ta' kredibilità u għalhekk li jfaħħar kwalunkwe sforz u inizjattiva li jsiru lejn il-kisba ta' paċi ġusta. Dr. Abela kiteb li biex dawn l-isforzi jirnexxu jeħtieġ l-akbar appoġġ possibbli minn madwar id-dinja kollha, inkluż fil-livell tan-Nazzjonijiet Uniti. U fakkar li Malta qed tappoġġja attivament dawn l-isforzi permezz tas-siġġu li għandha fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti u dan ix-xahar anke bil-Presidenza tal-istess Kunsill. U fakkar ukoll li Malta appoġġjat u implementat bi sħiħ il-pakketti kollha ta' sanzjonijiet adottati mill-Unjoni Ewropea kontra Russja. Il-Prim Ministru semma wkoll kif f'Malta ġew immobilizzati t-taqsimiet kollha rilevanti tal-Gvern sabiex tiġi provduta għajnuna umanitarja lil poplu Ukren biex jiġu mejjunin l-Ukreni li ġew spustati lejn Malta lejn stati membri oħrajn tal-Unjoni Ewropea jew lejn pajjiżi ġirien tal-Ukrajna minħabba l-aggressjoni. Malta provdit ukoll assistenza medika lill-Ukreni fl-isptarijiet tagħha filwaqt li bagħtet fornimenti ta' mediċini kif ukoll ġeneraturi tal-elettriku lejn l-Ukrajna. Filwaqt li fakkar lil poplu Ukren li f'Malta għandu ħabib, il-Prim Ministru wiegħed li Malta se tibqa' tuża leħinha biex tikkundanna l-azzjonijiet tar-Russja u biex tappella lir-Russja sabiex tirrispetta l-ordni internazzjonali bbażata fuq id-dritt. Moralment ma nistgħux nagħmlu mod ieħor, saħaq il-Prim Ministru, u qal ukoll li Malta se tibqa' tappoġġja l-aspirazzjonijiet tal-Ukrajna li ssir membru tal-Unjoni Ewropea b'konformità mal-proċess stabbilit. Il-Prim Ministru refera wkoll għal kif Malta kienet fuq quddiem nett ta' sforzi Ewropej u internazzjonali biex jiġu indirizzati l-effetti laterali tal-aggressjoni Russa. Fl-istess waqt, f'Malta stess, il-Gvern ħa deċiżjonijiet sodi u deċiżivi sabiex il-pis tal-prezzijiet dejjem jolew tal-enerġija ma jġorruħx in-nies, azzjoni li għenet l-ekonomija tagħna biex tibqa' tikber b'ritmu stabbli. L-istess sentimenti tal-artiklu pubblikat fil-Law Malta l-Prim Ministru esprimihom ukoll f'kummenti li tal il-ġurnal L-Orizzont. Dak kollu li għamilna u li qed nagħmlu nistgħu nibqgħu nagħmluh għax għandna ekonomija b'saħħitha li tkompli ġġib il-fiduċja lejn pajjiżna. Is-sostenn lin-nies mhux biss fl-enerġija iżda foqsma differenti jibqa' jkun possibbli jekk inkomplu noħolqu l-ġid, rimarka l-Prim Ministru mal-Orizzont. Intant f'messaġġ li tella fuq il-midja soċjali, il-Prim Ministru rimarka li l-poplu Ukren wera qawwa inkredibbli waqt li ddefenda artu u d-dritt internazzjonali u saħaq li Malta se tibqa' tappoġġja t-taqbida tal-Ukrajna għal paċi dejjema inkluż permezz ta' għajnuna umanitarja u medika.